Il-membri tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD qed iħejju dokument dwar x'inhu l-pass li jmiss isir hekk kif pajjiżna qed jinżamm paralizzat fil-kriżi politika li għaddejjin minnha. Id-deċiżjoni tal-MCSD waslet hekk kif il-ġimgħa li għaddiet il-Prim Ministru Joseph Muscat iddikjara li mhux se jkun qed jirriżenja qabel nofs ix-xahar dieħel minkejja talbiet li qed isirulu mis-soċjetà ċivili u diversi jaqdiet oħrajn. Fit-tmiem laqgħa urġenti oħra tal-MCSD, iċ-chairperson tal-Kunsill John Bencini ħabbar din id-deċiżjoni u li fil-jiem li ġejjin mistennija jindirizzaw konferenza tal-aħbarijiet biex jispjegaw il-pożizzjoni tagħhom. Din il-laqgħa segwi laqgħa oħra bejn il-membri wara li tħassru laqgħa li kellha ssir mal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u anke business breakfast. Mal-medja John Bencini qal li l-MCSD diġà għamlet laqgħa mal-President George Vella li minna rriżulta li George Vella għandu jindirizza lil pajjiż.